Wara li l-poplu vvota biħġaru favur il-miżura biex jitranġaw it-toroq kollha ta' pajjiżna, għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista kien negattiv. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli u Robert Kutajjar ikkritikaw it-twaqqif ta' aġenzija li se tkun responsabbli mill-bini u l-manutenzjoni tat-toroq kollha f'pajjiżna. Bil-limitazzjonijiet ta' fondi tal-lokazzjoni li huma għandhom huma possibbli li jagħmlu t-toroq. San-nies hemm barra jinteressahom li t-toroq isiru, però mhux li nżarmaw kif qed jipprova jagħmel il-Gvern il-Kunsill Lokali. B'reazzjoni il-Partit Laburista fakkar li bil-proġett tiegħu il-Gvern se jħalli iktar flus għand il-Kunsilli Lokali għal proġetti oħra fil-waqt li jkunu li jerfa' l-pis li jsiru t-toroq fil-lokalitajiet. Dan kollu qed isir b'kuntrast ma' gvernijiet oħra li jabbew lil kunsilli lokali b'responsabbiltà mingħajr ma tawhom ir-riżorsi biex jaħdmu. Il-Partit Laburista qal li bil-mod kif il-Partit Nazzjonalista ħareġ jattakka miżura li hemm mandata liha mill-manifest elettorali għal darb'oħra reġa' wera li ma fehem xejn. Fil-fatt, il-Partit Laburista temm jgħid li tassew il-mod il-ġdid għar minn ta' qablu.